Testing, testing, one, one. Testing, testing, one. I love you too, but the fear of facing failure was too much for me to bear. Now I'm here and I ain't leaving, scheming on ways to break even. Ey va, kien hemm punt fejn qalli biex noqgħod bil-wieqfa biex insammal aw isfel mal-art u nibqa' sod u nirrappja hemmhekk imbagħad. Won't let go, I won't be beaten. Try to picture what I saw in le, Paul ħass li Dave kien hemm xi ħaġa li ma kienx qed taħdem fih dak il-ħin u rid bidla. Perfect. That was what I had. So you swap identity for a minute. Hey, well, I'm not sure part two. T-shirt. TI. G triple XL. TI. What afloat them? I do you be at? Yeah, I'm not sure. Or they probably might have sure. As my head met his. Saħħa jew għax tibda tħossok naqgħa inċert. Spin in French for you, gentle sweep I bail do. Yeah, my biggest breakdown was my biggest breakthrough. Nervous, you know? Aggressive. Do you remember that? Yeah. And we did that whole thing. Go on, push that, push me. Iva, dik ġdida kienet, għalli l-John biex jisomni wara. U jisu jiġbet l-ura waqt li jiġbet l-qoddim. Biex ikolli dik l-exposure, biex immur, biex nidħol ġo fija d-diska. Għax jek tkun relaxed, iżejjed, ma tagħmel xejn. Rit li nqum naqra. Top till I succeed, and no, I won't let go, I won't be beaten. Try to picture what I saw when I lay down bleeding. I spit in French for you, Janice, we pop down, do. Yeah, my biggest breakdown was my biggest breakthrough. That's what I'm talking about. Well, I mean, though, Mr. Jbin, kif ħarġet iktar iktar b'saħħita. Il-klim ħarġu tajbi. Nar is-sibt 5 ta' Lulju, il-Freeze Beach Festival. Li jibda ġew l-Splash and Fun u jispiċċa fl-Sky Super Club. Aħna ħanipparteċipaw flimkien ma' ħafna artisti oħra, fosthom Kristina Kazolani, Toby u Moose. Offset, Bitterside, Cecil McCarthy u Luke Adams. Il-profitti kollha jmorru għal Puttino Cares biex tibbena playroom fir-Rainbow Worlds tal-Isptar Mater Dei. Puttino Cares hija għaqda filantropika li taħdem ħafna għal tfal mil-quta bil-marda kifra tal-kanser. Mela il-kontribuzzjoni tiegħek ukoll u ċemplilna biex tisir biljetti tiegħek u ta' sħabek. Ċemplulna. Battle of the Crews Breakdance Championship Saturday 28 June Basketball Pavilion Taali 7 PM Don't miss Hosted by 6th Symphony Kem tuqum sabiħ blandi mali miħak Bissod dal-bara bil-maskara mżelġa sa' wisfel L-ewwel darba li ma' nħsilġ Ma' qomt tajjeb rajt indaqt Kif irqatna din dal-lejl? Biħweġ b'kolo xek vettanani hi. Tal-biza qasqat ma kienet. Tal-mistħija raħam xaħ nżellex il-mejka fja. Nasib li huwa ġust li nadin edaw. U vera morna tajjeb ħafna. Ħafna ħafna vera gburija bil-grupp. Bit-team kollu għax vera qed nirsistu. Fadlilna 11. Fadal 11 il-disk oħra u baqalhom 40 biss. Dil biex illaħqu miżerja mardu nagħmlu tliet diski f'ġurnata li hija impossibbli naħseb. Ma naħsibx li ħallaħqu. Sa jew naħdmu full speed jew intawlu naqra stay down our wick. Yo, the artists come and go. So does the show, so does the dough. Nothing lasts forever, you know. It's all about the experience of what you take from it. What you learn in the process, what you make of it. Number two in the world at the top of the summit. I loved it. Should have packed.
So I'd say we're behind schedule as far as finishing everything, maybe, because I'm now doing what we call the hard hours, no sleep, and just working round the clock. So to see how much I can do. Lezione tal giornata. Okay, I'm going to tell my boss to shove his job. You're not going to have a job, that's the consequence. But if you thought about it and do it, you do it in style. You know what I mean? You do it in style because you're an artist. Each morning they get up, or each day you get up, there's usually something that... To look forward to. Yeah, there's that. But confrontation is a bit more about the things you don't look forward to. For example, you wake up, you know you've got to go to work. You know you've got to get out of bed, it's cold. First step is confrontation. You want me? Confrontation. Ask. Think forward. Next week. Machine it to the studio. I'm sure we'll get it off. As long as me appeals, I've been neglected till a voice was this in my head. I love you too, but the fear of face. Kiko, taraħ bil-nervi dal-bniedem. Għax, meraviljak, jennej talija, forsi fajnej sħabi u ekk, jarawni forsi etna melaġeb, imma minix etna melaġeb. Ċu, koċ, mux, ma naħsibx li pol, ma naħsibx li pol, jibes. Għana, jibes, jibes jifa, ma mux bla raġuni, naħsib li jatijamen jafx, jatijamen u għala jatijamena. Dakinar, Terence, Isaac u John, marju għamlu shopping. Għax John ħassu ma jiflaħx. Iwafqu għam il-pulizija. U ma jisibu l-omx licenzja. Spiċċaw jimxu. Iżda kombinazzjoni dak il-ħin ikun għaddej miskeli u rajn. Bil-karozza l-oħra. Għalli għandek licenzja? Għetlu li għu mandiġ. Pulizija. Għaw taf kemmu. Għalli għu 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 għal